Ġiet imwettqa weda oħra mill-manifest elettorali int Malta fl-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista ġdid. Kif il-lista ta' kundizzjonijiet ġenetiċi eligibbli għal pre-implantation genetic testing for monogenic disorders, magħruf aħjar bħala l-PGTM fl-IVF, qed tiġi mwessab l-inklużjoni ta' 17 il-kundizzjoni. Din il-proċedura tista' tintuża minn ġenituri prospettivi sabiex jevitaw li għaddu kundizzjonijiet ta' saħħa li jintirtu lil uliedhom. Fid-dawl ta' dan il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien mad-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Ian Borċ u l-Ministru għall-Ugwaljanza u Drittijiet Ċivili Rozjen Kutajjar żar il-Klinika tal-Assisted Reproductive Technology l-ART u l-Laboratorju tal-IVF fl-Isptar Mater Dei. Il-Prim Ministru qal li wara li fl-ewwel mitjum tal-leġislatura preċedenti l-Gvern introduċa emendi fil-liġi dwar l-IVF, issa qed ikompli wessa l-lista ta' kundizzjonijiet ġenetiċi li għalihom jista' jsir dan it-test b'mod volontarju. Dan il-pass mhux biss se jagħti l-opportunità lill-aktar koppji sabiex isiru ġenituri, iżda se jagħti serħan il-moħħ lill-ġenituri dwar is-saħħa u l-kwalità tal-ħajja ta' wliedhom. Il-Prim Ministru ltaqgħu wkoll ma' tobba infermiera u jibelu speċjalisti fl-embrioloġija. Hawn nagħmel ukoll referenza għal dak li ġie mħabbar ftit tal-ġranet ilu, fejn pajjiżna rreġistra riżultati ferm ogħla minn dawk tal-medja Ewropea fit-trattamenti tradizzjonali tal-IVF u anke dawk bl-użu ta' donor sperm u donor oocytes. Matul is-sena l-oħra twildu rekord ta' 254 tarbija permezz tal-IVF. Fil-waqt li minn mindu bdew jingħataw is-servizzi tal-IVF Malta, twildu aktar minn 1000 tarbija. Dr. Judith Mifsud li hija resident specialist fl-IVF spjegat il-ħidma ta' din il-klinika. L-Art Clinic noffru diversi servizzi għal dawk il-persuni jew il-koppji li jkunu qed ifittxu biex ikollhom it-tfal u noffru wkoll servizzi għal persuni li jkunu jixtiequ jippreservaw il-fertilità tagħhom. Il-vjaġġ jinbeda minn referral fejn imbagħad isiru l-investigazzjonijiet u d-dijagnożi u nimxu mal-pazjent sakemm ikollu trattament meħtieġ li jista' jinvolvi trattamenti tal-ewwel grad jew trattamenti avanzati bħal